resaq wieħed fuqu u qallu: Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu qallu: Għaliex tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu t-tajjeb. Jekk inti trid tidħol fil-ħajja, ħares il-kmandamenti. Liema? Staqsih dak. U Ġesu wieġbu: La toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixidx fil-falz. Weġġaħ lil missierek u l-ommok u ħobb lil lajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ: Jiena dan kollu ħaristu, x'jonqosni iżjed? Wieġbu Ġesu: Jekk trid tkun perfett, mur, bih il-ġid li għandek, agħtih lil foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Issa żagħżugħ kif sema dan, telaq b'qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jagħti it-tama u s-sodisfazzjon lix-xewqa tagħna għal kuntentizza u s-sigurtà. Iż-żagħżugħ tal-Vanġelu tal-lum, minkejja li kien jobdi l-kmandamenti, kellu qalbu mimlija bis-sigurtà u l-kuntentizza li ħaseb li l-ġid li kellu se jagħtih. Minkejja dan, interessanti li wieħed jinnota li wara li Ġesu urih x'kellu f'qalbu, issa żagħżugħ telaq minn ħdejn Ġesu, imdejjaq minflok ferħan. Għaliex? X'rid ifisser Ġesu meta qallu ikollok teżor fis-sema? X'tip ta' teżor kellu dan il-ġuvni? Il-teżor tal-ħajja tagħna għandu konnessjoni speċjali mal-qalb, il-post fejn il-bniedem jixtieq u jixxenna għal xi ħaġa, il-post tar-rieda u tal-iskopijiet tagħna. Infatti Ġesu f'okkażjoni oħra qal: Fejn hemm it-teżor tiegħek, hemm hi wkoll qalbek. Dan il-ġuvni poġġa qalbu f'dak li ma kien se jagħtih it-teżor dejjimi li joffrilu Ġesu. Ġesu innifsu u l-akbar teżor li jista' jkollna. Li nerħu kollox biex ikollna lilu bħala t-teżor tagħna mhix xi ħaġa ta' swit il-qalb, anzi dan jirriżulta ferħ kbir. Li tbih dak li għandek jista' jfisser ħafna affarijiet differenti. Il-ħbieb, l-impjieg, l-istil tal-ħajja li tgħix, x'tagħmel bil-ħin liberu tiegħek. Kull min kien ġeneruż ma' Alla jew mal-oħrajn dejjem skopra li qatt ma seta' jaqbes lil Alla fil-ġenerożità tiegħu lejna. Alla l-istess ġenerożità li jagħtina l-ġid spiritwali li jisbuq bil-bosta dak materjali u li jimlina ferħ li ħadd ma jista' jisraqulna. U biss jista' jissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qalb tagħna. U għamilna għalih. Inti lest li titlaq dak li jista' qiegħed iżommok milli tfittex il-ferħ veru f'Ġesu? Mulej, l-ebda teżor ma jista' jiġi ikkumparat miegħek. Żommni ħieles milli nkun possessiv jew attakkat ma dak li mhuwiex il-ġid veru u għatini l-ferħ li jkolli lilek biss bħala t-teżor u x-xorti waħdanija tiegħi. Amen.